Jiena wieħed minn dawk li nemmen li l-futur mhux miktub għalina, ġifi l-futur naġnuh aħna. Issa aħna għandna l-opportunità li l-futur naġnuh minn issa kif naraw li hu l-aħjar għal pajjiżna. Ir-riċerka u l-innovazzjoni bla dubju mal-futur fl-Ewropa, biżżejjed insemmu li l-Ewropa allokat kważi 100 biljun, mhux miljun, biljun euro għal-riċerka u l-innovazzjoni biex aħna inkomplu ngħixu ħajja aħjar milli aħna ngħixu. Nemmen ħafna f'dan il-pajjiż, bħalissa qegħdin f'perjodu tal-istorja fejn qegħdin ħarsu l-qudiem għal meta tispiċċa il-COVID-19. La darba tispiċċa l-COVID-19, ma nħoss li għandna mmorru eżatt tal kif konna, imma għandna nkunu aħjar milli konna qabel tħallna fil-COVID-19. U għalhekk tilab part importanti ħafna ir-riċerka, l-innovazzjoni u l-bżonn li jkollna strateġija għall-futur ħalli lillu li jidna intuhom Malta ħafna aħjar milli writna aħna. Aħna ddikjarajna diġà li qabel it-tieni kwart tas-sena kurrenti, ġifier qabel l-aħħar ta' Ġunju ta' din is-sena, l-istrateġija tkun ippubblikata u qabel nippubblikaw l-istrateġija naturalment ħajkun hemm konsultazzjoni mal-stakeholders ewlenin. Għax aħna rridu li jkollna strateġija li tkun maqbula kemm jista' jkun ma' parti wiesa tal-poplu Malti Wawġi.